Fil-21 ta' Settembru 1964, il-Maltin iċċelebraw il-bidu ta' triq ġdida għal pajjiżna u tmiem ta' eluf ta' snin ta' dominanza barranija. Feniċi, Kartaġiniżi, Rumani, Arab u Normanni. Ħafna kienu dawk li ssiltu għal ħelsien: Don Gaetano Mannarino, Michel Anton Vassalli, Manuel Vitale, Canoncu, Francesco Caruana. Oħrajn aktar riċenti: Nicola Testaferrata, Giorgio Mitrovic, Camillo Xiberras, Fortunato Mizzi, Filippo Xiberras, kollha ddedikaw omorhom għall-insistenza għal kostituzzjoni aħjar għal Maltin. Fiħdan il-Partit Nazzjonalista, Nerik Mizzi u Ugo Mifsud taw ħajjithom għal art twelidhom. Imsikta biex ma jsemmawx leħinhom, arrestati, mitfuwa l-ħabs u internati, xorta baqgħu jiġġieldu għal dominium status għal Maltin. Ħafna kienu dawk li tħassbu jekk Malta kellix tistenna aktar sakemm jasal il-waqt xieraq li jinħall l-irbit tal-ħakma barranija. Imma kien hemm raġel li jemmen fil-ġejjieni u ra lil hinn mill-preżent. Raġel li webbes rasu u lab il-logħba makakka mal-kbar. Ma rridx tilwim żejjed kemm mal-barrani u ma ta' ġewwa. Dan kien George Borch Olivier. Xewqtu kienet li l-kotra tkun maquda, ma tħoss il-ħabel politiku jafas ma onqa, anzi tiġbed ħabel wieħed u tiġbdu lejnaħa waħda. Kellu sens ta' qis, kalm, meqjus u ta' ftit kliem matur. Bit-timidezza qeleb l-arroganza, bit-tattika biddel il-mixja tal-istorja. Londra kellu mhux biss l-oppożizzjoni tal-Gvern Ingliż, imma dik ukoll tal-Partit Laburista Malti. Fl-1953 saret talba formali biex Malta tinqata' mill-Colonial Office u tgħaddi fid-Dominium Office, l-ewwel pass lejn l-indipendenza fih dan il-Commonwealth. L-insistenza komplet għal self-government. Minkejja diffikultajiet kollha wara żmien ta' ħidma bla waqfin, George Borch Olivier mingħajr tixrid ta' demm qeleb l-għajta tal-integration u bir-rieda tal-kotra tal-poplu wasalna għal ġurnata meta stajna ngħidu li aħna indipendenti. Imbierek min għamilna ċittadini sħaħ, min tagħna l-jett li nkunu s-sit ta' pajjiżna, min niżżel il-bandiera li qatt ma kienet tiegħi biex tella lil dik li dejjem kienet tiegħi. It-tluħ u nżul ta' bandiera ma kinux biss mument storiku, kienu bidu ta' tama u ta' ħelsien. Grazzi George, int għamiltni nies. Inġbartni u minn sudditu għamiltni sit f'pajjiżi. Mill-ubbidjenza għaddejtni għal-kmant, mill-jasar għaddejtni għad-dinjità. Intallimtni ma nkunx Ingliż, Taljan jew Arbi, għatli int Malti tistħix. Allimtni li din l-art mhix għall-bejgħ fis-suq tas-sinjuri u x'inhu l-prezz. Int għamiltni raġel, jiġifieri xi ħadd li jossi d-dinjità aktar mill-flus. Nibżgħu għaliha din il-gżira tagħna.